Waqt konferenzi tal-aħbarijiet qasmu l-premijiet tat-tielet edizzjoni tal-Festival Mużika Mużika, festival intrebaħ mill-kantant Gianluca Bezzina bil-kanzunetta sabiħa, mużika ta' Filip Vella u lirika ta' Joe Junior Farrugia. Insabiħa f'kull ma tagħmel, insabiħa kull imkien, inti dawl ta' kull ġurnata, isbaħ milli ħlobtok jien. Fit-tieni post fl-aħħar edizzjoni ġiet il-kanzunetta Jekk Mhux Int interpretata minn Drakart u Niza Gawċi. Filwaqt li l-kanzunetta Mhawx Bħalek tal-kantanta Jasmina Bela klassifikat fit-tielet post fl-aħħar edizzjoni ta' Mużika Mużika. Dan il-festival hu meqjus bħala wieħed mill-aktar festival prestiġjuż għall-artisti lokali, hekk kif li l-Sin Malti jiġi mżewwaq ma' ġeneri differenti ta' mużika u jservi bħala pjattaforma l-artisti Maltin li permess tiegħu jingħaqdu flimkienu jesponu t-talenti tagħhom bil-lingwa nattiva tagħna. Intant sar magħruf il-premijiet ta' Mużika Mużika 2024 ser ikunu ta' 20,000 għall-ewwel post, 10,000 euro għat-tieni post u 5,000 euro għat-tielet post.